Il-ħadd kompla l-kampjonat nazzjonali ta' Hill Climb fejn madwar 60 sewwieq kompetew kontra xulxin sabiex jitilgħu l-tela tal-ġnejna fl-inqas ħin possibbli. Fost is-sewwieqa kien hemm Kertu Kit Kamilleri, żewġ taħwa bl-istess passjoni. Kit spjega ma' dan l-istazzjon kif meta jkun fil-karozza waqt tellieqa minkejja l-adrenalina xorta jibqa' affukat. Dak il-ħin ma tantx ikollok ċans taħseb fuq ħafna affarijiet, però ovvjament tkun iffokat, tkun taf x'inti tagħmel iżjed ħaġa importanti u tuħu pjaċir. F'dan ir-round partikolari Kert kellu l-ħinijiet aqwa minn ħuh u bekk għandu l-vantaġġ fil-kampjonat. Niġġieled tal-kampjonat maħija ġifieri qegħdin equal points. Illum min jerbaħ minna jerġa' jkun qed jillidja fil-kampjonat u ovvjament baqa' l-aħħar żewġ rounds ma tistax tgħid x'ista' jiġri. Kit stqar li għalkemm dan l-isport huwa wieħed kompetittiv, xorta hemm element ta' ħbiberija bejn kull sewwieq u qal li dan jott ukoll għalih huwa l-ħuh. Aħħar mill-aħħar irid tkun hemm ir-rispett bejnietna. Nieħu pjaċir meta nirbaħlu, mhux ħanajdlek li m'hemmx pjaċir, però meta jgħaddini nieħu l-istess pjaċir li nkun qed nara lilu jieħu pjaċir bħalma nista' jkun nieħu pjaċir jien darb'oħra.